Inselmilkom, il-lejla tajba lil kulħadd. Huwa bi pjaċir kbir li lejla nilqawlkom il-koll għal din l-Ewkaristija ta' ringrazzjament. Il-lejla l-Provinċja Agostinjana Maltija se temmixja ċelebrattiva ta' sena sħiħa li fija fakret il-200 sena mit-twaqqif tagħha bħala provinċja awtonoma. Għalkemm l-Ordni Agostinjan ilu preżenti f'pajjiżna minn żmien bikri ħafna mill-14 seklu, u infatti huwa wieħed mill-iktar ordnijiet antiki ta' Malta, kien bħalhom eżatt l-14 ta' Settembru tal-1817 li l-Provinċja Agostinjana ngħatat il-fakultà biex tibda tmexxi d-direzzjoni ta' ħajjitha hi stess. Hekk illejla permezz ta' dan il-pontifikal solenni nixtiequ flimkien bħala komunità nisranija inroddu ħar lill-Alla ta' dak kollu li għamel ma' dawn ħutna li bil-ħajja konsagrati tagħhom tul is-snin tant bnew, servew u qdew komunitajiet f'Malta u barra minn xtutna b'ħafna mħabba u għadhom jagħmlu hekk sal-lum stess b'ħeġġa, kreattività, passjoni. Il-programm ta' din l-aħħar sena kellu momenti spiritwali, kulturali, edukattivi, formattivi u soċjali. Kemm biex jintlaħqu f'għaxex differenti ta' nies, imma wkoll għax dawn l-aspetti differenti jiffurmaw parti integrali mit-tessut tal-ħajja Agostinjana stess. Din is-sena biċentirjarja kellha l-iskop ukoll li tkun fuq kollox mument ta' grazzja spiritwali u tiġdid għal reliġjużi Agostinjani infushom. Madankollu, fi kliem il-provinċjal, l-enfasi prinċipali matul din is-sena ma kienx sempliċement biex jiġi ċelebrat xi mument storiku, imma aktar biex niċċelebraw il-qalb u l-ħolma li kellu Santu Wistin. Ħolma li bdiet fit-twelidu u li mbagħad komplet tinfirex f'kull żmien mad-dinja kollha. Matul din is-sena l-Patrijiet Agostinjani Maltin iċċelebraw din il-missjoni ta' ħajja ta' flimkien u ta' qadi u xtaqu li l-motto għal matul din is-sena tkun l-istess esperjenza ta' Santu Wistin missierna. Fittixtek, sibtek, ħabbejtek biex aħna wkoll inkomplu ngħixu dan il-vjaġġ flimkien. Il-lejla se ntemmu, imma f'ċertu sens biex inkomplu naqtfu lejn il-ġejjieni b'ħafna tama u ferħ dan l-anniversarju speċjali miġburin hawnhekk madwar l-artal tal-Mulej li minnu tibda u fih tintemm kull mixja. Il-lejla speċjalment tkun ħaġa sabiħa li nitolbu l-kol għal xulxin qabel xejn għall-aħwa reliġjużi Agostinjani infushom, imma wkoll għalina l-kol għax aħna l-kol b'xi mod jew ieħor parti minn din il-familja kbira Agostinjana u ngħixu l-istess spiritwalità, l-istess valuri u l-istess ideali. Il-kor, il-kant u l-orkestra li diġà smajtu, se jkunu f'idejn il-kor New Choral Singers taħt it-tmexxija ta' Maestro Mauro Farrugia, waqt li din l-Ewkaristija solenni se tkun immexxija mill-eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Charles Scicluna, flimkien mal-Pirjol Provinċjali Patri Raymond Francalanza, mal-aħwa kollha tal-provinċja, superjuri u reliġjużi ta' diversi ordnijiet, kif ukoll diversi saċerdoti oħra li llejla naqdu magħna għal dan il-mument għażiż li qed infakru f'din il-ġrajja. Nitolbukom biex kulħadd jitfi' fil-mowbel ħalli nżommu l-ġabra, nħeġġiġkom ukoll biex naqdu flimkien u nipparteċipaw fit-talb tal-quddiesa nilqgħu fostna fil-purċissjoni ta' dħul tal-quddiesa lis-saċerdoti.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Il-Provinċjal Patri Raymond se jagħmel id-diskors ta' introduzzjoni. Eccellenza u maħbub Monsignor Arċisqof, Eccellenza Nunzju Apostoliku Monsignor Alessandro Derrico, Eccellenza Monsignor Mario Grek Isqof Tawdex, Eccellenza Monsignor Paolo Cremona Arċisqof Emeritu, Vigarji Ġenerali taż-żewġ dioċesijiet, ħuti saċerdoti, ħuti l-koll. Aziz Missier, il-Provinċja Agostinjana Maltija umana tanta ħawa oħrajn li bħalna jġorru f'qalbhom il-ħolma ta' Santu Wistin, illum tinsab madwarek biex trot ħajr lill-Alla l-Missier fl-okkażjoni tal-biċentinarju ta' twaqqif tagħha, eżattament f'dan il-jum tal-14 ta' Settembru tal-1817, 200 sena ilu. Fil-verità kif taf tajjeb inti, il-preżenza Agostinjana hija ħafna iktar bikrija meta tqis li l-kariżma tagħna ilha tgħix fi xtutna sa minn tmiem is-seklu 14. Meta xtaqna li nfakru din il-ġrajja, ridna li dan ma jkunx sempliċiment anniversarju ta' dati jew ta' xi awtonomija li ksibna, imma ridna fuq kollox li dan ikun mument ieħor qawwi biex infakru il-ħolma ta' Santu Wistin, ħajtu, l-esperjenza tiegħu, dak li jemmen, dak li jgħix u għallem, il-mixja li jagħmel fih innifsu mal-oħrajn. Dawn kollha aħna nixtiequhom jibqgħu jgħixu. Xtaqna li dan ukoll ikun mument ta' grazzja u ta' stimolu ġdid għalina l-koll. Illum inħarsu lura lejn dak li Alla għamel fina u permezz tagħna. Mhix ħarsa ta' nostalġija, bil-maqlub hi iktar ħarsa ta' ringrazzjament u ta' barka. Naraf kemm fil-passat tagħna kien hemm maħwa fostna li nataw, taw ħajjithom kollha fartna u barra minn xtutna. Kemm dawl, kemm ġenerożità, kemm sagrifiċċji fis-skiet, kemm xhieda sabiħa u qaddisa, kemm fedeltà u servizz. Fost dawn il-ħajja ta' Fragrazzja Gawċi li f'dawn l-aħħar sena u nofs bdejna l-kawża tiegħu. Naraf kemm ħutna stinkaw, kemm baqgħu sodi quddiem kull saram, kemm afdaw fl-abbundanza tal-providenza tagħha. Nemmnu li llum dawn ħutna kollha qed igawdu lil dak li biex tarah jeħtieġlek iskiet. Imma nħares lejna llum u lejn dak li nixtiequ nkomplu nkunu fil-ġejjieni. Inħares lejn ħuti kollha u lejn tant persuni li magħna jaqsmu jgħixu l-istess ideal, ħafna minnhom huma hawnhekk illejla magħna. U għadni nara tant imħabba, passjoni kbira, entużjażmu u ħeġġa bla limiti. Għadna bennejja ta' komunitajiet, forsi bla storbju, kif għandu jkun. Imma żerrija emmi narafa u naf li Alla sit il-ħsat għad ikompli jkabbar meta u kif jafu l-aħjar. Nara fil-komunitajiet tagħna xewqa kbira li jkun hemm adorazzjoni vera u awtentika lejn Alla u lejn xulxin. L-istess kif nara fostna impenn qawwi u dinamiku ta' servizz ġeneruż lejn tant persuni f'bosta okkażjonijiet u postijiet. Fl-Arċidjoċesi ta' Malta aħna nservu fil-qasam edukattiv mill-Pjetà u mill-Marsa, fejn illum nilħqu madwar 1000 familja kull sena bejn studenti u edukaturi. Ilna naqdu f'dan is-settur għal dan l-aħħar 170 sena.
Inservu mill-komunità tal-Belt fejn f'dawn l-aħħar 50 sena għandna l-parroċċa ta' Santu Wistin. Inservu mill-komunitajiet ta' Paċevil u ta' Swieqi fejn għandna l-esperjenza sabiħa tal-Millennium Chapel u hemm naħdmu ma' tant nies Maltin u barranin li qed jagħmlu tfittxija f'ħajjithom kif ukoll nofru esperjenzi ta' formazzjoni holistika u ngħinu fil-qasam soċjali u ta' djakonija. Inservu mill-komunità tar-Rabat li hija d-dar provinċjali. Dan hu post li fih żewwiġna l-aspett kulturali u l-patrimonju rik li joffri l-post minnu nnifsu ma' esperjenzi ġodda u ta' ħajja fosthom il-post li provdejna għal familji refuġjati. Minn dan l-istess kunvent aħna naqdu lill-provinċja nilqgħu żgħażagħ li magħna jiġu jagħmlu esperjenzi vokazzjonali u ta' dixxerniment. Nofru spazji għal tant mumenti ta' dialogu. Inservu l-komunità tal-Buskett u kif taf tajjeb inti wkoll minn dawn l-aħħar 3 snin bdejna s-servizz tagħna fiż-żona pastorali tal-Baħrija. Esperjenza ta' tant entużjażmu, ta' barka u ta' evanġelizzazzjoni friska. Inservu wkoll f'Ħal Tarxin fejn għal snin twal ilna nofru servizzi pastorali fekondi ħafna u ħidmiet oħra fl-oratorju li fih jintlaħqu faxex diversi ta' nies minn żgħar sa kbar. Dawn huma l-postijiet, il-binjiet. Imma li għall-grazzja t'Alla minnhom arafna dejjem tul is-snin noħolqu proċessi u spazji ta' ħajja ġdida. Il-provinċja issa ilha snin twal fost affarijiet oħra impenjata bi-sħiħ fil-qasam tal-istudju u l-kultura, partikolarment bl-Istitut Agostinjan u ċ-Ċentru għall-Istudji Agostinjani u r-Riċerka tal-Provinċja. Li frott tiegħu tul is-snin ħriġna tant xogħlijiet ta' Santu Wistin bil-Malti u saru u baqgħu jsiru kull sena tant mumenti ta' formazzjoni fuq l-ispiritwalità agostinjana u studji patristiċi. F'din l-aħħar sena biss tal-biċentinarju ħarġu mill-provinċja 14 il-pubblikazzjoni u nedejna l-inizjattiva ġdida tad-dialogi agostinjani fit-toroq tal-ħajja. Aħwa oħra mbagħad fil-provinċja huma impenjati bi-sħiħ fuq kull front fis-servizz li nagħtu lill-Knisja. Hemm it-tħejjija u l-formazzjoni li nipprovdu lil gruppi li għal dawn l-aħħar 23 sena tellajna kull sena biex jagħmlu esperjenzi missjonarji fil-Brażil, fil-Kenja u fil-Możambik. Hemm l-aħwa li jaħdmu fil-qasam taż-żgħażagħ, ministeru sabiħ ħafna li nservu fih kemm individwalment kif ukoll bħala komunità provinċjali. Hemm il-ħidma pastorali li naqdu fl-iskejjel kemm tal-Knisja u tal-Istat bħala diretturi spiritwali. Hemm id-diversi inizjattivi soċjo-edukattivi li ilna swil nagħmlu noħolqu. U hemm mbagħad aħwa oħra illi huma impenjati fil-qasam tat-tagħlim, fl-università, fil-predikazzjoni, fl-irtiri, f'mumenti ta' formazzjoni, f'direzzjoni spiritwali, f'counseling u f'esperjenzi ta' life coaching fid-diversi kuntatti personali u seminars li nipprovdu. Ninsabu impenjati wkoll biex immexxu liturġiji u mumenti ta' talb li fihom tisboq iż-sbuħija s-sempliċità u l-kreattività. U dan mhux biss bażla ta' fidi profonda imma wkoll fid-dawl tax-xenarju f'pajjiżna li nbidel drastikament. Ngħinu wkoll tant persuni fis-skiet u b'ġenerożità. Matul is-snin offrejna wkoll binjiet tagħna b'xejn għal ħidmiet u istituzzjonijiet ta' karità. Rrid ngħid li għamilna u bqajna ninvestu f'dawn l-għażliet kollha flimkien ma' affarijiet oħra li nixtiequ nesperimentaw fis-snin li ġejjin fid-dawl ta' dixxerniment kontinwu. Din tinkludi l-għarfien umli ta' dak li huwa essenzjali, dak li għadda
u dak li rridu niżżiru u nweldu. Biex il-provinċja tagħna tkompli dejjem taġġorna u ssaħħaħ il-kariżma interna u l-istrateġija pastorali għas-snin li ġejjin fl-isfond tal-prijorità tal-evanġelizzazzjoni li tagħha rridu nkunu għaddejja b'viżjoni, b'impenn u direzzjoni ċara u b'fidi kbira fil-kelma tal-mulej tagħna Sidna Ġesu Kristu li dejjem iħeġġiġna biex naqdu l-barra fil-font u nintelqu fidejh. Fid-djoċesi ta' Għawdex imbagħad aħna għandna l-preżenza tal-komunità tagħna fil-Kunvent ta' Sant'Uwistin fir-Rabat, preżenza ta' aktar minn 300 sena u li preżentament qed naħdmu ħafna biex din il-binja storika nittrasformawha f'post ta' dixxerniment u akkumpanjament għal dawk il-persuni kollha li jkunu jixtiequ jagħmlu mixja f'ħajjithom jew ikunu jixtiequ jagħmlu jiem tartiri jew mumenti ta' talb u tfittxija personali. Grupp minna fil-provinċja se nkunu impenjati biex nikkumpanjaw f'dan il-Ministeru ġdid. Barra minn xtutna mbagħad aħna nservu fis-Santa Sede, fil-Kurja tal-Ġeneral, fil-Kulleġġ Internazzjonali ta' Santa Monika, fil-Provinċja Taljana, fil-Provinċja Brażiljana kif ukoll f'Kuba. Dawn ħutna huma kollha xhieda sħiħa tal-ġenerożità tagħna bħala provinċja tul is-snin. Meta konna iktar numerużi, servajna wkoll għal tant snin u b'tant fedeltà u sagrifiċċju mhux żgħir, speċjalment ġewwa l-Alġerija, l-Art ta' Sant'Uwistin. U għamilna dan fi żmien ta' sogru kbir. F'dak iż-żmien l-aħwa ħutna kienu xorta għamlu l-għażla li jibqgħu jaqdu qalb dan il-poplu minkejja l-perikli li kien hemm. F'mumenti oħra tal-istorja tagħna tajna wkoll servizz pastorali fit-Tunezija u fl-Amerika. Xi ftit jew wisq dawn huma l-kwadri prinċipali ta' ħajjitna. Fihom hemm paġni sbieħ ta' fedeltà kbira. Ta' dan kollu aħna llum inroddu ħajr lill-Alla. Meta kien hemm mumenti meta f'qalbi staqsejt lil innifsi jekk jagħmilx sens li llum tfakkar ġrajiet ta' tant snin ilu, mill-ewwel imbagħad ftakart li dan wara kollox huwa legat li għadna ngħixu b'mod frisk u b'tant imħabbas għall-lum stess. U kull darba li noħolm Sant'Uwistin f'qalbi fimt li nkunu qed nonqsu jekk ma nagħmlux hekk. U għalhekk li kif semmejt aħna mhux qed infakru sempliċi storja, proġetti u ħidmiet li ġustament tassew jistħoqilhom kull ġieħ, imma tinfakru din il-ħolma li weldet qalb li llum għadha ħajja tbaqbaq u hija tant sabiħa. Din il-ħolma jisimha Wistin, għalina missier spiritwali l-iktar ħuna magħruf, il-poeta, il-profeta, dak li qal tant kuxjenzi, il-bniedem ta' fidi, il-bniedem talla u l-ħabib ta' kulħadd. Fl-aħħar nett Aziz Monsinjur Arċisqof, waqt li llum ninsabu madwarek, nixtiequ niżgurawk li bħala reliġjużi agostinjani akkonsagrati se nkomplu b'fedeltà u b'sens ta' komunjoni li dejjem iddistingwitna nibqgħu naqdu lill-Knisja b'kuraġġ, b'ferħ, b'ispirazzjoni, bi kreattività, b'entużjażmu waqt li bil-frisk interjuri li nġorru f'qalbna nibqgħu niċċelebraw it-tama għax li sem ieħor tat-tama huwa Alla nnifsu. Ta' dan kollu lill-Alla waħdu kull ġieħ u glorja. Amen. Sant'Uwistin huwa dak il-qaddiż kbir li għallimna bħajtu
li m'hemm l-ebda dnub li ma jistax jinħafer, m'hemm ebda ħajja li ma tistax tkun imbierka bil-ħnina tal-mulej, m'hemm l-ebda midneb li mhuwiex imsejjaħ għall-qdusija. U għalhekk fil-biru ta' din il-qudiesa ew narfu li aħna midinbin u fl-istess ħin nintelqu fidejn it-tannieqa ta' ħnina tal-mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqassa Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Niħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
Qabel nitolbu nixtieq nintroduċikom il-Robert Kalleja, il-kompożitur tal-Qudiesa. Bravo, kun imbierek ibnu. Robert huwa għadu kif spiċċa novizjat mal-konventwali, nitolbu għalih u għal sħabu biex ikollhom id-don tal-perseveranza. Sa nneħħi l-mitra, ovvjament. Ninġabru l-ewwel net f'mument ta' silenzju. Nidħlu fil-preżenza ta' Alla biex imbagħad fisimkom bħala l-isqof nitlob it-talba tal-Knisja għal din il-festa kbira tal-eżaltazzjoni tas-Salib imqaddis. Nitolbu. U Alla intrit li ibnek il-waħdini jieħu l-mewt tas-salib biex jisalva l-bnedmin. Għamel li kif arafna il-misteru tiegħu fuq l-art, hekk jistoqilna niksbu fis-sema il-frott tal-fidwa li tagħna ibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien x'inrefgħu il-kamp u telqu minn ħdejn il-muntanja ħor l-Iżraelin għaddew mat-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu ddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Qala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas ilma, aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej bat srieb velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom u mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu marant Mosè u qalulu: Dnibna għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob li l-mulej ħajwarrab is-srieb minn fostna. U Mosè mar jitlob għal poplu. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: Għamel serb tal-bronz velenus u arbulaħ bħal stendard u kull min jingidem u jħares leħ ifiq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronz u arbulaħ bħal stendard. U ġara li kull min jikdmu s-serb kien ħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifiq u jgħix. Il-kelma tal-mulej. Tinsewx l-mejja l-kbar ta' Alla, tinsewx l-mejja l-kbar ta' Alla. Nejdu flimkien. Poplu tiegħi għatu iden għal-liġi tiegħi, iftħu idnejkom għal-klim fommi, niftaħ fommi biex inxandar klim il-ħerf, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija mill-Edem. Flimkien? Tinsewx
xlemej l-gbar tal-Alla. Kienu jfittxuh meta kien jaqridhom, kienu jindmu u jfittxu lill-Alla bil-ħerqa, kienu jiftakru li Alla l-blata tagħhom, Alla l-oli il-feddej tagħhom. Flimkien. Tinsawx l-għamej l-kbar tal-Alla, tinsawx l-għamej l-kbar tal-Alla. Imma kienu jqarqu bih bi klimhom, kienu jiktbulu bil-sinhom, għax qalbhom ma kienx sewwa miegħu, ma kienux fidili mal-patt tiegħu. Flimkien. Tinsawx l-għamejja l-kbar tal-Alla, tinsawx l-għamejja l-kbar tal-Alla. Iżda hu kien iħennu jaħfrilhom il-ħtija, ma kienx jasal jaqridhom, ħafna drabi kien iżomm il-korla, ma kienx jixel il-tu kollha. Flimkien. Tinsawx l-għamejja l-kbar tal-Alla, tinsawx l-għamejja l-kbar tal-Alla. Nadurawk Kristu u nberkuk, għax b'salibek fdejt lid-dinja. Il-mulej ma'kom, mek ukoll, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu, ħadd ma tela s-sema ħlif bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja salva permezz tiegħu.
Il-kelma tal-mulej. Ngħodu bil-qiegħda. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Hekk kantajna fis-salm responsorjali li huwa parti mill-liturġija tal-kelma f'din il-festa żgħiża tal-eżaltazzjoni tas-salib imqaddes. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Il-provinċjal Fader Rej lejn it-tmiem tal-introduzzjoni tiegħu tkellem dwar id-dilemma li kellu u li kellha l-provinċja Agostinjana jekk għandix tiċċelebra dan il-200 anniversarju mitwaqqif tagħha. Aħna llum qegħdin hawnhekk miġbura fuq l-istedina tal-patrijiet Agostinjani li qegħdin isegwu dan il-parir qaddis. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Għax kull meta ninġabru biex nikkommemoraw anniversarju, veru t-tentazzjoni tiġina li ngħidu u aħna se noqogħdu niftaħru brixna. Imma l-fattu li għandna d-dover nieqfu biex ngħidu grazzi lil mulej ta' dak li għamel fina u permezz tagħna. Wara l-kommemorazzjoni mhix eżerċizzju ta' narċiżiżmu li nħares lejha nnifsi u nieħu pjaċir bija nnifsi, imma huwa eżerċizzju ta' umiltà li jingħaqad mal-anja ta' Marija. Il-mulej ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu u għamel fiha ħwejjeġ kbar. Nistgħu ngħidu li l-provinċja Agostinjana f'dawn il-200 sena kienet ukoll preżenza bħalma jkun fl-aġna dik li inti tagħmilha tikber. Il-fermentum mhux qed tiġini bil-Malti x'ngħidula. Il-ħmira. Tgħidu da bħal Santu Wistin l-ewwel jitkellem bil-Latin u mbagħad xi ħadd jitraduċi bil-Malti. Imma il-preżenza Agostinjana hija dik il-ħmira, dak il-fermentum, dik il-ħmira li fis-soċjetà Maltija tagħmel ħafna frott mingħajr ħafna storbju. Il-bene che non fa chiasso. Kien hopp jirrepeti anke San George Preka di l-espressjoni
il bene che non fa chiasso. Il-qamħa li tikber fis-skiet u fis-silenzju, kultant tikber magħha sikrana wkoll, il-mulejħa li-jom jikbru. Imma fil-ġudizzju tal-istorja huwa l-qamħ li jinġabar biex isir ħobs għal bnedmin. Ġesu u jitkellem ma' Nikodemu juża ixbija tas-serb li Mosè refa fid-deżert. Nikodemu huwa personaġġ li fakkarna ħafna f'Santu Wistin. Huwa bniedem ta' erf li kellu mistoqsijiet kbar li resaq li Ġesu fid-dalma tal-lejl u sar disċiplu fidil tiegħu tant li nsibuh ukoll fil-ġimgħa l-kbira jitlob ma' Giuseppi ta' Arimatija il-ġisem ta' Ġesu. U li f'dak il-kollokju kien sema li l-Ġesu jitkellem fuq il-misteru tal-eżaltazzjoni tiegħu. Kif Mosè refa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem. Kellu jkun ukoll xut dirett ta' din l-eżaltazzjoni. Kien sema li l-Ġesu jitkellem fuq il-qawmien mill-ġdid u twelid mill-ġdid ta' min jemmen fl-iben il-waħdini. Alla jkħabb id-dinja li tali l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. U jekk is-serb fid-deżert, serb tal-bronz, ġie merfuħ minn Mosè il-fuq biex kull min iħares lejh fieq mill-gidma errieda tas-serpent tad-deżert. Kull min iħares lejn is-serpent il-ġdid merfuħ fuq is-salib ikollu il-fejqan minn dnubietu, il-fejqan mill-velenu li żjed erriedi u jkollu il-ħajja ta' dejjem. Ġesu jgħid ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. U din il-ħajja ta' dejjem Ġesu jsejħilha wkoll salvazzjoni. Alla ma baċ il-libnu fid-dinja biex jagħmel ħaq minna, imma biex bih hija salva. Santu Wistin bħal Nikodemu huwa dak li fittex fid-dlam imma ltaqa' ma' Ġesu bl-għajnuna ta' San Ambroċ, bl-għajnuna tal-Mamudija u l-proċess kbir ta' konverżjoni u li ltaqa' mal-mulej sa ma taħajtu totalment fis-saċerdozju u fl-episkopat. Santu Wistin bħala disċiplu u bħala isqof kienu kol xut tal-eżaltazzjoni tal-mulej fuq is-salib. Dak il-mulej li ma qaċi fit-textijow li waqsalla jgħid l-Apostlu missierna lil Filippin, imma tneżza minn kollox billi ħan natura tal-sir. Sar jiġbaħ lil bnedmin u der minn barra bħal bniedem. Dak il-mulej li ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib.
U llum aħna ninżlu għal-kubtejna qudiem il-Verulinju, qudiem is-salib imqaddes li qiegħed fuq l-artal maġġur. Aħna niftakru wkoll mhux biss fl-umiljazzjoni tal-mulej, imma anke fl-eżaltazzjoni tiegħu. Alla ollih sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art il-ħlejaq kollha jinżlu għall-kubtejhom u kull ilsien jistqar Ġesu Kristu l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. L-istorja tal-provinċja Agostinjana li kkonfermat preżenza sekolari għax l-Agostinjani ma ġewx Malta fl-1817. Fl-1817 il-komunitajiet Agostinjani fil-Gżejjer tagħna saru provinċja. Kien moviment kulturali u anke kważi politiku li l-provinċi li kienu maqudin ma' sqallija ikollhom l-awtonomija tagħhom għaliex l-awtoritajiet Ingliżi xtaqu jaqtgħu il-kuntatti kollha li r-reliġjużi kellhom ma' sqallija mar-renju taż-żewġ sqallijiet delle due Siċilje. Anke d-dioċeżi ta' Malta fl-1830 waqfet li tkun suffraganja ta' Palermo. U allura f'din l-istorja li niċċelebraw naraw ukoll l-iżvilupp tal-identità tagħna wkoll. Illum qegħdin ukoll naraw il-fenomenu invers. Hemm provinċi li qegħdin jagħlqu u jingħaqdu ma' l-Italja jew l-Irlanda jew pajjiżi oħrajn. Aħna sissa meta nħarsu lejn il-familja Agostinjana għadna naraw ġurisdizzjoni awtonoma u provinċja Maltija. Provinċja Maltija li kif qal tant tajjeb il-provinċjal Fader Rej dejjem kellha spiritu missjonarju. Jiena meta mort il-Brażil kelli x-xorti niltaqa' anke mal-Agostinjani Maltin hemmhekk. Imma Fader Rej semma wkoll esperjenzi oħrajn li huma attwali. Imma l-Ordni Agostinjan wassal fil-Gżejjer Maltin mhux biss l-ispirtu tal-fundatur Sant'Agustin, imma wkoll id-devozzjoni qawwija tal-Madonna taċ-Ċintura, tal-Madonna tal-Bon Kunsill u tan devozzjoni oħrajn li żviluppaw bil-ħidma tal-patrijiet Agostinjani. Dan il-konkatedral stess għal diversi deċenji gawda mill-mużika li kienet immexxija mill-Agostinjani. Dan huwa patrimonju kbir li huwa ġawra fil-preżenza ekleżjastika tal-Gżejjer tagħna. U l-preżenza mhux biss tal-Isqof Mario, l-Isqof ta' Għawdex, imma wkoll tan-Nunzju Apostoliku tal-Isqof Pawlu, l-Arċisqof Emeritu, huwa sinjal konkret ta' gratitudni lill-Alla imma anke lil dawn l-aħwa tal-Ordni ta' Sant'Agustin għal ġenerożità tagħhom, għad-dedizzjoni tagħhom, għax-xhieda tagħhom. Aħna nirringrazzjaw il-mulej illum din il-festa solenni tal-eżaltazzjoni tas-salib għal fidwa li ġabilna u għal prezzoli li ħallas biex jurina kemm iħobbna. Il-Papa kellu di l-espressjoni sabiħa dal-għodu meta qaddes Santa Marta. Is-salib huwa għajta ta' mħabba.
Is-salib ta' Ġesu huwa kollu mħabba. L-aħwadni ġej mill-Londra fej kelli l-opportunità nżur il-ħutna Maltin li jitelgħu u għawċin li jitelgħu hemmhekk għal kura speċjalizzata. U kelli privileġġ nieqaf ħdej sodda ta' trabi, ta' twelit, ta' żgħażagħ, ta' tfal, ta' adulti, għax il-mart ma jħares lej wiċċ ħadd kif tafu. U inti tara s-salib ħajju konkret. Wieħed mill-pazjenti għalli xi ħaġa li ma ninsija qatt. Għalli fader għalli jiena kont inbih is-saħħa għadu żagħżugħ. Għalli u missitni din ix-xorti mhux sabiħa. Għalli ma meta nara id-batija fit-tfal fader ta' xnajdlu l-Ġesu noħodha jiena id-batija tagħhom. Ħa noħodha jiena d-batija tagħhom imbasta ma jbatux huma. U jiena f'qalbi qed jiena hawnhekk qiegħed fil-preżenza ta' xi ħadd li fehem il-misteru tas-salib tal-mulej. Ma mhix ħafna korsijiet tat teoloġija da. Imma hu bimħabba kbira u fil-verità lest li jittabba bil-mart ta' ħaddieħor biex ma jrex il-ħaddieħor ibati. U aħnek ngħidu fil-ġimgħa l-kbira, aħna nirrepetu l-kliem tal-profeta Iżajija. Tabba bil-mart tagħna. Id-dnub tagħna waqa' fuqu. Mill-ġrieħi tiegħu aħna ksibna il-fejqan. Dawn huma l-qaddisin tal-lum jien ma rridx nikkanonizzah il dar raġel ma jafx li qed insemmih u ma ngħidx min hu, Alla jaf min hu. Ma dawn huma l-qaddisin tal-lum l-aħwa. U allura San Pawl kellu ir-raġuni sejjaħ lill-aħwa qaddisin għax il-qaddisin huma dawk li minkejja huma dgħajfa u midinbin fehmu il-qalb ta' Ġesu u jippruvaw jgħixu din il-vokazzjoni. U intom li intom devoti ta' Santu Wistin u qrib il-karizma tiegħu permezz tal-Patrijiet Agostinjani, meta tħarsu lejn il-motto tiegħu u lejn is-simbolu għażiż tiegħu tal-qalb minn fuda ftakru u jitolbu mulej int li inta qalb ħelwa u umli għamel lil qalb tagħna tkun bħal tiegħek. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Aħna llum ġejna hawnhekk biex niftakru, biex ma ninsewx. Nirringrazzjaw il-mulej tal-li permezz tal-aħwa Agostinjani ikompli jagħmel fostna emejjel kbar. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna li aħna numluh fiduċja kbira fil-qawwa tas-salib fed-dej ta' ibnek il-għażiż. Għal-qudusija tiegħu il-Papa Franġisku, għall-Arċisqof tagħna Charles,
u għall-provinċjal tagħna Patri Raymond. Mulej, kun dejjem magħhom. U waqt li nitolbuk tbierek il-ħajja tagħhom, kompli jagħtihom kull saħħa, dawl u erf. Fl-istess ħin nitolbuk għall-ħajja kollha fil-Knisja biex flimkien mal-poplu wieħed ta' inkomplu il-koll nibnu ħajjitna fuq il-Vanġelu tal-imgħallem waħdini tagħna Ġesu. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għal-familja Agostinjana Maltija li llum ferħ qed tfakkar il-200 sena mit-twaqqif tal-provinċja. Birek u qaddes mulej il-ħajja ta' kull reliġjuż u kompli għatihom id-doni tal-għotja, tal-ferħ u tal-fidi mġedda ħalli jkomplu jkunu għaddejja tiegħek f'kull żmien ma' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħajja konsagrata kollha f'pajjiżna u fid-dinja kollha, għal tant aħwa reliġjużi nisa u irġiel, biex bl-għażla ta' ħajjithom jibqgħu dejjem xhieda profetika ta' ħajja sabiħa u biex permezz ta' dan id-dawl fostna il-bnedmin kollha ikomplu jagħmlu iktar esperjenza tal-wiċċ ħanin tal-missier. Nitolbu. Ismana nitolbuk. Għal tant persuni li l-kollu ma mitħla tal-ideal agostinjan, ġenituri, aħwa, benefatturi, persuni li jservu jaqdu fl-ambjenti fejn insabu, tant persuni oħra li huma qribna b'ħafna modi, biex int mulej, waqt li tbierek il-ħajja u l-ħidma ta' dawnħutna kollha, tkompli dejjem tieħu ħsieb il-passi tagħna fit-triq ta' slim. Ma dawnħutna xieraq ukoll li nżommu f'talbna lil dawk kollha li jinsejjaħ tal-għandek u li llum qed igawdu id-dera tiegħek wiċċ imwiċċ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ismana nitolbuk. Fl-aħħar nett mulej, nixtiequ llum nagħmlulek talba speċjali biex tkompli ssejjaħ persuni ġodda permezz tal-ħajja konsagrata, tas-saċerdozju ministerjali u f'diversi forom oħra ta' ħajja. Ħalli hekk mhux biss inti tipprovdi lill-poplu tiegħek brajja ġodda skont qalbek, imma tkompli tġedded il-wiċċ tas-soċjetà tagħna bi spiritu ġdid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
bil-wieqfa. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Naddafna mulej minn kull ħtija bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Bih neħadnu bit tad-dinja fuq is-salib ibnek Ġesu Kristu Sidna li għax u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Int ridt li s-salvazzjoni tal-bniedem isseħħ fuq il-għowda tas-salib biex f'nejn nibtet il-mewt toħroġ il-ħajja. U l-għadu li rebaħna minn fuq is-siġra jintrebaħ minn fuq il-għowda tas-salib bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima jintennulek.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati bħal ħoqs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li tlaħal kalċi, reġa ratti l-ħaj, tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, Santu Wistejn u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u dirna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Dies in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo
debita nostra, sicut et nos demisibus, debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tijak il-paċi fi żmien, biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għatli l-apostli tijak, il-ħallilkom islim, natikom islim tijaj, la tħaris lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijak. Għati jaslimu laqda li intrit fija li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu bit ta' dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagramenti tal-fidwa ta' dejjem, fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna niftakru fin-niket tal-Verġni Marija taħt is-salib imqaddes ta' bina, intemmu fina l-ġid tal-Knisja dak li jonqos mid-batijiet ta' Kristu li għaxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Issa, fit-tmiem dan il-moment u qabel nagħlqu din il-liturġija, Monsinjur Arċisqof se jinċensa relikwa qaddisa ta' Santu Wistin, tuttur tal-Knisja u missier spiritwali tal-Ordni Agostinjan. Waqt li l-kor se jkanta il-Manje Pater, tajjeb li f'qalbna ikun xieraq li f'dan il-moment qaddis nitolbu l-barka u l-protezzjoni ta' Santu Wistin fuqna l-koll.
Il-Provinċjal Patri Rej issa se jippreżenta rigal tal-okkażjoni lil Monsinjur Arċisqof. Dan huwa rigal fisem il-provinzja l-Monsinjur Arċisqof ftit kbira, allura kellna nġibu s-sapport għax anke kbar minni ġifieri. Huwa ikona sabiħa ħafna tal-Madonna u qed iżomm il-Ġesu f'idejha. Jiena nixtieq nirringrazzja lill-Provinċjal u lill-Aħwa Gostanjini kollha u nwedkom li dina tkun parti mill-dar tal-isqof l-imdina fis-sekli biex tibqa' tifkira wkoll ta' din l-okkażjoni. L-okkażjoni il-konkatedral għandu relikwja sabiħa ta' salib imqaddes u wkoll privileġġ għalija li nkun nista' nberikkom biha. Min jista' jinżel għal kubteħ jagħmel hekk. Aħna l-isfijiet inneħħu il-kallotta. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Naħseb qed tistennewni ngħidha morru fil-paċi ta' Kristu.
راسك.